Jien Joseph Muscat, klim l-esponent laburista Jason McAuliffe permezz ta' post fuq il-medja soċjali tiegħu bl-esponent ikompli ħeġġeġ lin-nies sabiex nhar it-tlieta barra l-qorti jinġabru sabiex jagħtu l-appoġġ sieħ tagħhom lill-eks mexxej laburista Joseph Muscat. Dan meta fil-verità hemm lista sħiħa ta' nies mitħla tal-Labor li se jkunu qed jitresqu quddiem il-qorti akkużati bl-involviment tagħhom fid-dil skandalus tal-isptarijiet. McAuliffe jażel li jinjora totalment lil Konrad Mizzi, Keith Schembri, Edward Scicluna u Chris Fearn, konferma li kulħadd qed jaħseb għal rasu u li tal-Labor spiċċaw iduru għal xulxin biex jisalvaw ġildhom minn dak li possibilment huwa l-akbar skandlu fl-istorja ta' pajjiżna. Il-fatt li kulħadd qed jaħseb għal rasu toħroġ minn dak li kiteb Muscat stess meta fuq Facebook kien stqar li lest jitkellem għalih u mhux għal ħadd ieħor, filwaqt li anke Chris Fearn dejjem insista li se jibqa' jitkellem dwaru u dwaru biss. L-eks Prim Ministru Joseph Muscat għandu ordni ta' friżar fuq rasu li laħaq 30 miljun euro, filwaqt li l-eks ministri għandhom ukoll ordni ta' friżar li laħqu l-miljuni ta' euro. Akkużati oħra jinkludu diversi segretarji permanenti li għandhom jitresqu l-qorti akkużati bi frodi, korruzzjoni u ħasil ta' flus. Dan kollu hekk kif il-pulizija ħarġet akkużi kriminali fosthom ta' frodi, ħasil ta' flus u miżappropjazzjoni fost l-oħrajn kontra diversi individwi u kumpaniji brabta ma' dan l-iskandlu.